Il-Malta Police Union l-MPU rreġistrat tilwima industrijali mal-Kummissarju u l-Korp tal-Pulizija wara li l-Korp baqa ma jridx jaċċetta li l-Pulizija jintalbu jagħmlu traffic management minn terzi. Fil-fatt il-Union qalet li dawn it-talbiet lanqas biss kienu mwieġba iżda saħansitra kompletament injorati. L-MPU qalet li dan is-servizz jitħallas mill-persuni jew entitajiet li jitolbu s-servizz u minnu jgawdu l-membri tal-Korp bidħul finanzjarju akbar f'overtime. Għal daqstant staqsiet għaliex l-amministrazzjoni ma tridx li l-Pulizija itejbu dħul finanzjarju tagħhom. L-Union qalet li l-amministrazzjoni tal-Korp qed tuża l-pandemija bħala skuża għal kull darba li ma tuħux azzjoni brisq il-membri. Fil-fatt, fil-waqt li għall-ewwel l-amministrazzjoni qalet li dan is-servizz m'għandux isir għax hu degradanti għall-Pulizija, issa qed tintuża l-iskuża tal-pandemija. Fid-dawl ta' dan kollu, l-MPU ordnat lil membri tagħha biex milħadd filgħodu dawk li jkunu qed jagħmlu xi extra duty u overtime għandhom jilbsu t-t-shirt u l-baseball cap mogħtija mill-korp kif ukoll tag ta' identifikazzjoni. Min-naħa l-oħra l-uniformi kompluta għandha tintlibes f'xogħlijiet oħrajn. L-Union qalet li se tkun qed tkopri lill membri kollha tal-korp la darba din il-kwistjoni taffettwhom kollha u għalhekk mhux se tittollera intimidazzjoni jew diskriminazzjoni.